Inawgurat ir-restawr ta' statwa storika tal-Gran Mastru Philippe Villiers de l'Isle d'Adam. Se tinżamm fil-każin tal-għaqda mużikali msemmija lih Lil Adam fir-Rabat. Ix-xahar tal-festa ta' San Giuseppe iċċelebrata fit-19 ta' Marzu fir-Rabat bdew bi kbir. L-istatwa tal-Gran Mastru Lil Adam se tinżammem matul is-sena kollha b'arranġament mal-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe biex tiġi mħarsa u kkurata bl-aħjar mod possibbli. Issa llum huwa l-ewwel ta' Marzu qed niftħu x-xahar tal-festa u l-ewwel attività kienet li nagħmlu din l-okkażjoni issa l-istatwa se tidħol ġewwa l-gażin tagħna Palazzo Ċara fejn imbagħad tibqa' tinżamm għal tul is-sena kollha b'arranġament sintendi mal-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe biex tibqa' tkun ikkultivata aktar aħjar. Lil Adam, l-ewwel Gran Mastru tal-Ordni ta' San Ġwan f'Malta, għażel li joqgħod l-Mdina u ismu baqa' marbut mar-Rabat. Dis-sena bħala soċjetà peress li nġibu ismu aħna ħallna l-ispejjeż biex tiġi restawrata din l-istatwa. Sar xogħol tajjeb u tanduratura anke restaw minn membru tal-għaqda tagħna Sur Arter Vassallo flimkien mal-ħaddiema tiegħu u matul dil-ġimgħa li għaddiet l-istatwa ħadnija ġew Palazzo Falzon. Palazzo Falzon huwa il-residenza fejn meta ġie l-Gran Mastru Lil Adam fl-1530 kien mar jgħix l-ewwel ftit ġranet tiegħu hemmhekk. L-istatwa restawrata ttieħdet minn quddiem Palazzo Falzon fl-Mdina akkumpanjata mill-marċi Brjużi tal-banda Lil Adam lejn ir-Rabat. Lil Adam wasal mal-Ordni ta' San Ġwan f'Malta minn Rodi fl-1530. Huwa miet fl-1534 fir-Rabat.